Aħna m'għandniex aġenda u rridu nibqgħu il-bot mill-kontroversja politika. Jinteressana biss li nikkjarifikaw l-idejat żbaljati li qed jingħataw dwar l-impjant li proponejna għal Malta. B'dawn il-kliem id-direttur tan-negozju ta' Sargas, Martin Roden, jibda stqarrija ta' 10 punti li titfa' aktar dawl fuq it-teknoloġija proposta mill-kumpanija Norveġiża. Jinsisti li l-impjant ta' Sargas mhuwiex prototip, anzi teknoloġija provata b'suċċess f'diversi pajjiżi bħall-Iżvezja, Ġermanja u l-Ġappun. Mhux minnu li l-operat tal-impjant ta' Sargas jiddependi fuq il-faham, anzi din hija teknoloġija li tista' titħaddem bil-gass jekk pajjiżna jagħżel li jimxi f'din id-direzzjoni. Martin Roden jiżvela kif frar ta' din is-sena il-Korporazzjoni Enemalta għamlet studju ma' Sargas li konkluda li fl-2016 il-prezz tal-elettriku f'Malta ġenerat mill-impjant tagħha ikun in-nofs ta' dak li huwa llum. Dan l-impjant mhux se jkun fuq il-baħar kif qed tingħata l-impressjoni, imma jkun mibni b'mod permanenti fuq l-art, 200 metru l-isfel mill-power station ta' Dellimara. Il-kumpanija Sargas tajt li l-Interconnectors għalija tipprovdi opportunità biex l-impjant tagħha tibda tesporta enerġija nadifa minn Malta, proġett li jkabbar it-dħul għal pajjiżna. L-istqarrija qed tajt li Sargas qed titlob lill-Gvern Malti biex jagħmel studju dwar il-vijabilità tal-proġett li qed tipproponi biex ikunu konfermati l-vantaġġi li qed isemmi l-kumpanija Norveġiża. Wara dan l-istudju, Sargas tkun lesta li tipparteċipa f'sejħa l-offerti trasparenti u mħadma skont il-proċeduri tal-Unjoni Ewropea.